Illum nerġgħu niltaqgħu max-Chef Marvin Xkembri qegħdin Marsa Mxett, ġurnata ora sabiħa, il-baħar warajna, veduta ta' Sliema u Tinjek Point, imma darba fuq il-menju qed nara it-ton. Marvin Xkembri, kif inti? All right, inti. Il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Kif aħna, Manuel? Jien tajb immens. Tajjeb. Grazzi tal-li erġajt student hawnhekk. Grazzi lilek. Fid-dar tiegħek. Grazzi Għal lilek. din hija d-dar tiegħek, hux veru. Ekku. Marvin, qegħdin naraw biċċa ton verament tajba ħanuru t-telespettaturi. Sabiħa. X'sa nagħmlu llum bit-ton? Mela, ħanamlu kapunata, ħanamlu naqa differenti, kont sqallija mhux ir-reġuni kollha jagħmlu hekk. L-iktar mod li jien inħobb it-ton huwa bil-kaponata. Hekk ħanamluh. Hekk inħobbu. Hekk Għaw ħanamluh. din tmur lura minn meta kont ngħix Londra, All right. 25 sena ilu. Tonna Grilled, pan-fried Tuna. grilled tuna with a nice caponata underneath. Ekku, Wow, sabiħa. nice. Ħanamlu kapunata, ħanamlu bil-karfus, karrotti, bżar aħdar u brunġil, u għandi xelit, Okay. tajjeb, ħabaq, Iva, zebbuġ, Iva. żejt ta' zebbuġa, salsa ta' tadam, friska. Hawnhekk għandna taħlita magħmula minn poppy seeds, ġunġlin iswed u bżar illi ħanċappas Nice. il-tonna, ħanissilja fit-taġen, u mbagħad impoġġa fuq il-kaponata. Hawnhekk għandi taħlita neonati, il-bjanketti żgħar, bajda, naqra żiera parmeġġan, Nammu pulpetti. purpetta. Ma nagħmla frittella fuq it-ton. Proset, interessanti. Nibdew. Nibdew. Insomma, ibda inti. Nibdew. Kif sa nibdew? Mela, ħanqattaw il-ħaxix biex nibdew il-kaponata. Ħanibdew bil-kaponata. Kif rajna flimkien Marvin prepara il-ħaxix, indunaw li qatta kollox l-istess daqs. Dik hija importanti għal din ir-riċetta. Insomma, hija importanti ħafna anyway. Imma speċjalment għal din ir-riċetta l-kapponata. Vera t-toma l-iktar ħaġa importanti, ma lajn Iva. importanti wkoll. Taġen sħun, żejt ta' zebbuġa, nibdew. Ħanibda bil-brunġil. Il-brunġil jixrob naqra żejra żejt. All right. Ħarġet ix-xemx Marvin. Iwa. Għana kif rajna ħanibdew bit-tissir tal-kapponata. Kif għalinna sew Marvin illum il-ton sa jkollu il-poppy seeds, ġunġli l-iswed u cracked black pepper fil-wiċċ. Għanna il-pulpetta ta' neonati u ħanservu wkoll bil-kapponata. Kif rajt Manu, l ma tfajt il-brunġil, mbagħad tfajt il-karrotti, bdejt mill-iktar li jdum jisir. Ekku. U l-aħħar li tfajt il-qarabali. Tajjeb. Tajjeb. Ovvjament sakemm il-kaponata sa ssir, nassum li santu Preparaw il-ton. Il-ton, mhux vera. Iva. Mela hawnhekk għandna ż-żerrija, Mela hawnhekk għandna żerrija. black pepper, Poppy seeds u l-ġunġli u iswed. ġunġlin iswed. Kissja fil-wiċċ tat-ton, żejt ta' zebbuġa. U għal min qed jara dik il-kwantità wkoll ta' bżar, ma jiġix jaħraq toma ta' bżar meta inti jkollok il-cracked black pepper. Qed qarraq naqra żejra bina xem Ekku. il-poppy u seeds. Tistennewx tidin kull ma sa jkollha toma ta' bżar. Meta Le. l-bżar iswed ikun cracked u wkoll hemm il-ġunġlil kif ukoll il-poppy seeds mhux sa jkun dik it-tip ta' toma. Anzi l-ġunġlil u l-black pepper u l-poppy seeds sa jagħmlu toma verament tajba mat-ton. Mela Marvin, il-ton list, Il-ton lest, neħħija, nħallija fuq karta, ħanamel iż-żejt, ħalli nagħmel il-frittella fl-istess taġen. ok? Issa kollox malaj, ux vera. Ejwa, Il-kapponata vera tidher sabiħa, il-kulur vera sabiħ, dak il-ħaxix, ftit iktar żejt ġod taġen u ħanamlu il-frittella. X'għandek bżonn?
nġibhom lokaw. Il-frittella magħmula minn neonati, bajda, parmeġġan, tewma, bżaru melħ. Tajjeb. Mela, ħanpoġġu il-frittella tan-neonati. Sempliċi ta' kollox. Sabiħ immens. Għanna il-kappunata bit-ton emmek bil-crust tal-ġunġli l-iswed, poppy seeds u bżar iswed. Flimkien mal-frittella tal-neonati. U pixus fil-fil. Prosit immens, Marvin. Grazzi inti. Għala xi ġmil ta' platt. Vera sabiħ. Marvin, grazzi ħafna, nerġa' Grazzi lilek, Manuel. program tagħna.